Qed jittieħed b'serjetà kbira l-każ ta' tifel ta' 4 snin li miet fl-isptar Mater Dei nhar il-Ħadd wara li ddaħħal b'urġenza minħabba meningite. Tobba u infermiera spiċċaw jibku mal-qraba ta' dan it-tifel kif is-sorsi tagħna f'Mater Dei fissrulna li dawn kienu xeni diffiċli ħafna biex xi ħadd jiddeskrivihom fil-mument meta waqfet għal kollox tħabbat il-qalb ta' dan it-tifel li fil-jiem li ġejjin kien se jagħlaq 5 snin. Net News tkellem ma' persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa li spjegawna li f'dan il-każ partikolari it-tip ta' meningite ma tittieħidx u għalhekk m'hemmx lok ta' allarm. Skont diversi sorsi fl-aħħar sigħat uffiċjali tad-Dipartiment għal promozzjoni tas-saħħa u l-prevenzjoni tal-mard marru fl-iskola fejn kien jattendi dan it-tifel bl-iskop li jinformaw l-tfal u l-ġenituri l-oħra dwar din il-marda. Fid-dawl ta' dan il-każ, Net News tkellem mat-tabib Marion Rizzonaudi li jispjega aħjar x'inhija l-meningite. Il-meningitis hija viral infection jew bacterial infection. L-ar illi hemm hija il-bacterial infection li dik tittieħed. Però x'jiġri? Aħna għandna l-mikrobi tal-meningitis f'ħalqna kulħadd għandu. Meta l-ġisem jinżillu l-immunity tiegħu għax ikun marat xi ħaġa oħra, il-ġisem ma jistax jikkombatti u jżomma in check il-mikrobu tal-meningitis, allura tikber għax hemm ħadd minn jiġġildha minn jara kif qed taħdem u toħroġ il-meningitis. Issa, dak qed nitkellmu fuq bakterja. Fid-dawl ta' dan huwa jenfasizza fuq il-bżonn tal-prevenzjoni. Jekk hemm xi ħadd ma jiflaħx u għandu anke influenza normali, jilbes maskra kemm jista' jkun naħslu dejna għaw diżinfettanti għat-tapposta u naħslu dejna bihom. Anke il-marid meta juża t-tixju biex innaddaf imnieħru, it-tixju jagħmilha ġo borża u jalaqha u anke wkoll jaħsel idejn. Anke min jidur bil-pazjent. Illum il-ġurnata x-xjenza medika żviluppat tant li għandna ħafna tilqimiet għal meningite li jibdew minn meta jkunu tfal sa żgħażagħ. Madankollu bħal f'kull każ ieħor il-prevenzjoni hija aktar importanti mill-kura u jibqa' l-appell li min ikun f'dubju ifittex parir mediku.